Wara li l-Prim Ministru Robert Abela bla misħija ta' xejn ammetta li tkellem ma' maġistrat, il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard iddefenda din il-mossa tal-Prim Ministru b'mod assolut. Meta tlieta ġie mistoqsi mill-ġurnalisti dwar din l-azzjoni li ġiet ikkundannata minn bosta, Jonathan Attard ħareġ u għal Robert Abela. Dil-ġimgħa kelli okkażjoni nitkellem ma' maġistrat li qalt li vera il-qafas tal-liġijiet preżenti jippermettilna illi nistgħu nagħtu pieni baxxi jew pieni għoljin għal rejat partikolari. Fl-opinjoni tiegħek dik l-azzjoni nnifisha li Robert Abela kellem ma' maġistrat li hija dik l-azzjoni biss kienet etika taħseb? Jiena nikkonsidra d-diskors tal-Prim Ministru f'kuntest ta' Prim Ministru li tkellem fuq policy. Fi stqarrija li ħarġet it-tnejn il-Kamra tal-Avukati ikkundannat l-azzjoni ta' Robert Abela fil-waqt li sostniet li din il-mossa tmur kontra il-kodiċi tal-etika u meta Jonathan Attard kien mistoqsi dwar din il-kritika min-naħa tal-Kamra tal-Avukati huwa der skomdu immens. Riformi u tibdil illi forsi qed jiġi reċeput jew reazzjonijiet tkun avversa, però fl-aħħar mill-aħħar il-diskors tal-Prim Ministru f'kien f'kuntest ta' policy. Min barra li l-Ministru Jonathan Attard iddefenda lil Prim Ministru Robert Abela b'mod sħiħ huwa spiċċa jgħid lill-ġurnalisti li l-azzjoni ta' Abela kienet waħda ferm pożittiva. Taħseb li maġistrat mhux iċ-Chief Justice li jitkellem ma' maġistrat fuq policy hija floka? Il-fatt li l-intenzjoni x'inhi? L-intenzjoni hija li għandek politiku f'dan il-każ kien il-Prim Ministru ta' pajjiż illi qed jitkellem fuq in-neċessità li nħarsu jew nikkonsidraw dik li hija sentencing policy. Minna nifisha hija xi ħaġa pożittiva l-fatt li għandek politiċi, gvern li huwa proattiv. Il-Ministru tal-Ġustizzja fl-ebda ħin ma qal jitkellimx ma' xi maġistrati bħalma għamel il-Prim Ministru l-istess attitudni li ħaqgħu imbonniċi fil-ġurnata ta' qabel meta la ċaħat u lanqas ikkonferma x'tip ta' kuntatt dirett kien hemm mal-ġudikatura.